Mela, dak huwa jiena, dak huwa kif nippreferi nikol jiena, hemm min jgħid li jiena insibni aktar tajba jew tajjeb nikol kull 3 sigħat. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar niltaqa' ma' nies illi jgħiduli din mhijiex sostenibbli għalija, kif jista' jkun jien noqgħod bl-arloġġ kull 3 sigħat nieqaf nikol. Jien ngħidilhom isma' minn dak il-parir ma kellu l-ebda intenzjoni ħażina, għax l-intenzjoni kienet li dak li jkun jikol ftit u spiss. Allura at the end of the day, kif jgħidu bl-Ingliż, għax inti kilt ftit u spiss, tajjeb, ma kilx l-esaġerat, però ikun hemm min din l-idea ta' nikol kull 3 sigħat tant ħada jew tant jispjega jew tant fehma b'mod mhux tajjeb illi anke jekk ma jkollux il-ġuħ bniedem jiekol. Jekk sar il-ħin jgħid għall-metabolizmu ma jmurx jorqod jew imut, ħannara li ħanikol xi ħaġa. U kif taf jekk inti ġili sekwejt video, sana taf dawn mhux biss huma ħmerijiet u ma gideb faħxi għax l-ewwel net il-metabolizmu meta mmutu biss ikun mejjed tajjeb għax ġifieri anke meta aħna reqdin il-metabolizmu għadu qed jaħdem. Number 1. Number 2, mhux vera li għandek bżonn tiekol spiss biex iżomm il-metabolizmu għaddej. Il-metabolizmu huwa ġismek kemm jaħraq kaloriji, mhuwiex relatat ma kemm inti ma kemm il-darba tiekol, m'għandax taqsam xejn. Li ħajaffettwa l-metabolizmu fost l-oħrajn iva huwa il-kwalità tal-ikel, speċjalment il-kwantità tal-ikel għax aħna rridu naraw illi fl-aħħar tal-ġurnata jekk it-target tagħna huwa li tilfu x-xaħam, illi naraw li ħraqna aktar kaloriji milli kilna. Ġifieri rrid nara li għamilt iktar calories out, jgħidulu bl-Ingliż milli calories in. Tajjeb, ġifieri biex nagħmlu daqsxejn ġenerali. U għal daqstant irridu naraw illi aħna irrelevanti minn kemm il-darba niklu jew fiex ħin niklu huwa kemm ħaniklu u x'se niklu. Jiġifieri jiena nista' ngħid isma' għal mod tal-kelma slice hops huwa ekwivalenti għal bawl żgħira jew bawl medium frawli. It-tnejn ħajatuni bejn wieħed u ieħor kaloriji carbohydrates simili, mela jiena x'nippreferi nieħu slice hops, sa dik kollha opinjoni tiegħi ta' slice hops illi f'żewġ gidmiet niżilta, jew dak il-fraw li fl-opinjoni tiegħi inti hemm itjeb mill-hops illi mlini aktar li tagħni l-ħajja ċertu vitamini, ċertu minerali, eċċetera. Però jekk persuna għamlet dilgħażla bejn slice hops u frawli fil-termini ta' kaloriji baqgħet fejn kienet, jiġifieri iż-żewġ min-nies jistgħu jonqsu jekk fl-aħħar tal-ġurnata dawn iż-żewġ min-nies, jiġifieri wieħed li ħal frawli u liħor li ħal slice hops, it-tnejn ħarqu aktar kaloriji milli kielu, jiġifieri mhux il-hops ħajħaxxen imma il-ħafna hops pereżempju, u skont xkilt apart dak il-hops, tajjeb ġifieri importanti infehmuha wkoll. Issa, mela qed nitkellmu fuq strutturi differenti li jistgħu jaħdmu għal nies differenti. L-exercise kif qedtilkom fil-bidu indipendentament anke jekk bniedem jitlif xi l-pis jew le ħajjagħmel ħafna ġid għas-saħħa mentali u saħħa fiżika.